kien wieħed u staqsina x'għandu jagħmel qabel ma jmur u jordna il-bedspread. Maj, ordna li waħda x'anka jien imisni. X'għandek tagħmel qabel ma tmur u tordna l-bedspread? Ejja ħammur nistaqsi lil Mary. Mary, illum ġejt hawnhekk għaliex Daniel u l-persuna staqsal mistoqsija għandhom l-istess problema. Bażikament waslu biex ixxu l-bedspread imma ma jafux x'ħa jaqbdu jagħmlu. Naħseb hija problema komuni mhux ta' Daniel u ta' min kiteb imma ta' ħafna. Dak li jkun forsi jaħseb għall-purtier imma l-bedspread toħroġ mill-moħħu għax jgħidlek jiena prattika s-sodda ma tantx nifirxuha tal-moxtu l-mera biex ngħidu hekk, allura bedspread nistgħu ngħaddu mingħajra. Imbagħad meta tiġi biex tarma tibda tgħid imma jiena mhux saħanli fuq il-lożor. U dak li jkun jiġi għall-bedspread u hemm ħafna tipi ta' bedspread l-iktar sempliċi, imbagħad ikun hemm l-elaborati, imbagħad hemm iktar elaborati li forsi dawk għandhom klassi għalihom. Imma l-ikbar uġeħ ta' rasi hija għax jiġi dak li jkun u jgħidlek jiena s-sodda tiegħi hija double, jien is-sodda tiegħi hija king, jien is-sodda tiegħi hija kbira ħafna. Allura daw il-qisien meta inti qed tixxi l-istandard ħajkun daqsxejn diffiċli biex inti tpoġġi mal-qis tas-sodda, mal-għoli tas-sodda, anke qed naraw sodod b'xi saqijiet doppji, qed naraw sodod baxxi u sodod għoljin. Issa meta inti qed tixxi daw il-lesti, ovvjament ħajkunu standard għaliex ħajġri jew ħadd iġi qasira jew ħadd iġi twila tkaxkar, irvi daw l-affarijiet joħolqu mbagħad ċertu problemi biex inti tarma. Forsi għall-everyday use hemmhekk mhijiex daqshekk problema, imma meta trid xi ħaġa formali irid ikollok preċiżament il-qisien tas-sodda u kważi kważi illi il-bedspread tinħadem. Allura meta tinħadem ħa tiġik perfetta kif qegħdin naraw ukoll. Mer, semmejt il-qisien, tista' tispjega lil dawk li qed jarawna kif għandhom ikejlu? Bil-fatt jiena l-iktar importanti ngħidilhom mhux tiġu tgħidu li s-sodda tiegħi king jew double jew inkella 200 by 190. L-importanti li wieħed ikejjel il-wiċċ tas-saqqu il-wisa, it-tul tas-saqqu, ġifieri mir-ras sas-saqajn, u l-għoli mis-saqqu sal-art. Ovvjament, jekk hemm xi kwilts u affarijiet taħtom ineħħuhom, allura inti għandek il-qies kif suppost, biex inti jekk ħadd inħadem is-sodda, ħadd inħadem b'mod perfett. Issa meta tinħadem is-sodda anki hemm xi ħaġa li tgħin hija li nagħmlu top stitch fuq il-wiċċ tas-sodda biex meta tiġi biex tpoġġi s-sodda il-bedspread biex ngħidu hekk ħa tiġik eżatti mal-qis tas-saqqu. Allur inti ma jkollokx id-dubju toqgħod ġej min-naħa l-oħra biex tara din naħa x'tkaxkar, in-naħa l-oħra x'qasira, x'qiegħda dritta, għandek guidance tajjeb biex wieħed jarma. Jekk aħna ħa nagħmlu over the pillows bħalma ħafna qegħdin jagħmlu, jiġifieri l-imħadet nagħtuhom bil-bedspread, trid taħseb għal ċertu tul imma dak imbagħad affari ta' min hija teħid. U koll l-aċċessorju mbagħad li jintafgħu fuq is-sodda wkoll. U il-kuxins mera u min jagħmel tnejn u min jagħmel tlieta, min iridhom pariċċ. Spjegalna naqra. Fil-fatt ikun hawn ħafna ġlied biex ngħidu hekk għaliex forsi l-mara tixtieq li tara dik il-sodda mżejna b'ħafna u raġel jien irid toqgħod inżarma u rrid noqgħod nerġa' narma. U iva, mhux imbilli jkollok il-kuxins jekk inti ma tpoġġihomx b'mod tajjeb ħajkunu jidru imbarazz. Allura inti tittara kif qed tpoġġihom u jekk qed toħloq gost bihom. Fil-fatt qed immorru għal ħafna bedspreads sempliċi u plain u ħafna ta' kulur ċar li m'għandhomx jaqsmu madrab tal-portiera. Imbagħad l-aċċessorji ta' madrab tal-portiera huma il-cushions u anke qed nagħmlu dik ir-runner li tintefa man-naħa tas-saqajn li tagħmel sabiħ ħafna u mbagħad inti wieħed jikkumbina isin differenti ta' cushions, drappijiet differenti ta' cushions u anke iżewwaq flimkien ma' din ir-runner li fl-aħħar mill-aħħar ħajkunu jikkumplimentaw il-portiera tiegħek. U għalhekk jekk tixtieq tagħmel bedspread custom made, kejjel kif qaltilkom Mary.